Snin ilu il-Gvern kien qal li jrid jaqta l-abbużi fis-suq tal-proprjetà u għalhekk beda jibgħat perit sabiex jeżamina kemm fil-fema tiegħu u għall-prezz tal-bini fis-suq. U fuq dan il-prezz stipulat mill-perit tittieħed it-taxxa ta' 12%. L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin iżda qed issostni li dan l-eżerċizzju m'għadux ġust għax qed isir fuq il-prezz tal-proprjetà kif kien 4 snin ilu, meta f'4 snin il-prezz tal-proprjetà naqas minn tal-inqas b'10%. L-Assoċjazzjoni tgħid li ħafna drabi 12% taxxa fuq il-valur fis-suq tal-proprjetà mibjuwa qed jiġi aktar mill-qlieħ fuq il-proprjetà. Is-sidin tal-proprjetati jispiċċaw f'diffikultà meta jiġu biex ibijaw il-proprjetà tagħhom għax fil-waqt li huma mbeżżajn li l-prezz ser ikompli jinżel, ikollhom pressjoni biex ibijaw il-proprjetà tagħhom bi prezz irħas minħabba self mill-bank u sitwazzjonijiet oħra. L-MDA tifhem li l-iżviluppaturi jridu jieħdu responsabilità tar-riski li jieħdu u ma jistennew l-ebda sussidji mingħand il-Gvern. Kull mod jitolbu li l-Gvern jirrevedi t-taxxa ta' 12% u bekk l-MDA appellat lill-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek biex isib soluzzjoni mill-aktar fis possibbli għal ġid tal-industrija tal-proprjetà.